Fil-ġimgħat li ġejjin se jkun qed jinfetaħ il-kanċell tal-Forti dell-Imara f'Marsa Xlokk. Hekk kif dan il-bini storiku se jkun qed jilqa' lill-pubbliku permezz ta' inizjattiva ta' Heritage Malta. Permezz ta' Open Weekend, il-pubbliku se jkollu ċans jimxi tlonk il-kurituri ta' din il-forti u jesplora l-istorja rikka ta' dan il-bini. Heritage Malta fit-22 u 23 ta' April ser torganizza ftuħ speċjali tal-Forti dell-Imara. Il-Forti dell-Imara tinsab propju f'Marsa Xlokk u hija waħda mill-aqwa eżempji ta' fortizzi Vittorjani, fortizzi Ingliżi li nsibu f'Malta. L-aħħar darba li l-Forti dell-Imara kienet miftuħa għall pubbliku kien f'Ottubru tas-sena 2022. Il-Forti dell-Imara bdiet tinbena fl-1876 u kienet lesta sentej wara. Xogħla kien illi tipproteġi u tiddefendi id-daħla tal-Port ta' Marsa Xlokk u minħabba fek ġiet magħmra bl-akbar kanuni illi kien hemm dak iż-żmien li kienu kanuni ta' 38 tonnellata. Tkopri erja kbira mhux ħażin fuq it-tarf tal-Peniżola ta' dell-Imara minn fejn propju ħadet isimha u maż-żmien baqgħet tinbidel fis-sens ta' artillerija, però żammet l-istess użu. L-użu kien dejjem li tipproteġi il-bajja ta' Marsa Xlokk. Il-kanuni tagħha ma' żmien inbidlu minn tal-inqas 3 darbiet, intużat ukoll fit-tieni gwerra dinjija, imbagħad fis-sena 1956 l-Imperu Ingliż abolixxa s-sistema kostali kollha madwar l-imperu tiegħu. Però għalkemm il-kanuni ma baqgħux jintużaw, il-fortizza baqgħet f'idejn il-militar Ingliż sal-1964. Il-Forti dell-Imara hija ġawra unika fis-sistema ta' fortifikazzjonijiet li għandna Malta. Naħseb li hija wieħed mill-aqwa jekk mhux l-aqwa eżempju ta' fortizza ta' dan it-tip li għadha fi stat tajjeb ħafna għaw arkitettura sabiħa ferm, arkitettura militari tas-seklu 19 u ovvjament l-iktar ħaġa importanti u li tiġbed lin-nies li huma propju l-kanuni li huma l-aħħar tip tagħhom fid-dinja kollha illi għadu dan it-tip ta' kanun fil-post oriġinali tiegħu. Kemm fit-22 u kemm fit-23 ta' April se jsiru 8 tours bi gwida u se jkunu maqsumin kemm bil-Malti u kemm bl-Ingliż. 4 bil-Malti, 4 bl-Ingliż, dawk li jibdew fid-9, fil-11, fis-sija u fit-3 jkunu bil-Malti, fl-10:15, fil-kwarta, fis-9:15 u fl-4:15 ta' wara nofsinhar ikunu bl-Ingliż. Il-ħinijiet jgħoddu għal jumejn il huma. Iktar informazzjoni tinkiseb mis-sit uffiċjali ta' Heritage Malta, heritagemalta.mt, minn fuq il-paġna uffiċjali ta' Facebook kemm ta' Heritage Malta u anke tal-Forti dell-Imara, però tajjeb ngħid illi min jixtieq illi ikollu post f'wieħed mit-tours illi sar nagħmlu irrid jikseb il-post minn qabel, mhux minn mal-bieb. Dan jista' jinkiseb online jew minn kull sit jew mużew ta' Heritage Malta għalkemm ħanatu l-opportunità lil min ma jridx illi jżur il-post b'tur illi idur waħdu u hemmhekk il-post jiġi riservat minn mal-bieb stess, però għat-tours min ikun irid jibbukjah minn qabel.